Fil-Fgura ġie inawgurat ċentru ċiviku modern. Il-post minn fejn se jopera l-Kunsill Lokali jingħataw servizzi soċjali u jservi ta' spazju għal bosta attivitajiet edukattivi u kulturali. Kien lura fl-2004 meta l-Kunsill beda jaħseb biex isib proprjetà ġdida minn fejn jopera. 14-il sena wara, fil-preżenza ta' nies li jożu lil raħal twelidhom, is-Sindku List qal li kienet taqsim il-qalb li jara li l-Kunsill Lokali Tal-Fgura jopera minn żewġ tikmamar li l-unika aċċess għalihom kien permezz ta' taraġġ twil. Iżda issa b'dan il-proġett se tiżdied l-aċċessibilità, speċjalment għall-anzjani u persuni b'diżabilità. L-anzjani aħna qatt ma kellna l-opportunità fejn nilqawhom ġol Kunsill Lokali, llum il-ġurnata jiwa wiċċna bil-qudiem bħala Kunsill ħanilqawhom fiċ-ċentru ċiviku tal-Kunsill Lokali Tal-Fgura, kif ukoll ħanibdew nagħmlu fejn jista' jkun biex nedukaw l-tfal, iż-żgħażagħ u kif ukoll l-anzjani. Fl-inaugurazzjoni tal-binja l-ġdida, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li l-Kunsill Lokali benefika minn 600,000 euro mill-Awtorità tal-Ippjanar biex dan il-proġett seta' jsir. Dr. Muscat semma wkoll il-konsultazzjoni pubblika li għaddejja dwar ir-riforma fil-Kunsilli Lokali sabiex il-Kunsilli verament ikollhom post fil-qalba tas-soċjetà. Saħaq illi proġetti bħal dawn huwa importanti li jinżammu f'kundizzjoni tajba u jibqa' jsir l-infiq neċessarju fuqhom sabiex l-investiment li jkun sar ma jintilifx.